Ajruplan tal-Forzi Armati ta' Malta li kien jintuża fiż-żmien għall-operazzjonijiet tas-salvataġġ sa postu fi klassi tal-kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST fejn ser ikun qed jintuża sabiex l-istudenti tal-avjazzjoni ikunu jistgħu jitgħallmu bl-aħjar mod l-anatomija tal-ajruplan u kif isir ix-xogħol fuq partijiet differenti minnu. Meta tiraw dal-ajruplan, l-istudenti jistgħu jivviżwalizzaw dak li qegħdin jaraw fil-notes, dak li qed jaraw fil-kotba, ġu l-workshop tagħhom. Jiġifieri huma din hija l-klassi tagħhom. Aħna l-MCAST hawnhekk nemmnu bi-klassi ħajja, jiġifieri l-istudent mhux qed jara slides, mhux qed jara PowerPoint biss. Imma qed jara l-ajruplan, jiġifieri l-lecture ħajmur fuq l-ajruplan, ħejdu dalġew naħ dan il-magna hekk tkun. L-istudenti hekk jivviżwalizzaw iktar, ikunu iktar interessati f'dak li qed jiġri. Student fil-qasam tal-avjazzjoni William Grimast qal li dan il-mod prattiku ta' kif isir it-tagħlim jgħin ikabbar it-tarif akademiku tiegħu filwaqt li jħejjih bl-aħjar mod għad-dinja tax-xogħol. Nippreferi iktar milli teorija u hekk nippreferi iktar prattika. L-ajruplan għandu jgħin jaxifimni iġib l-esperjenza fuq ix-xogħol kollok idea ħafna aħjar milli minn fuq in-notes. Jekk għandek xogħol fej ma tistax taħdem sew eżempju ġib l-esperjenza kif għandek toqgħod. Kif għandek timxi mal-manuals. Kim debono li diġa tagħmel parti mill-Forzi Armati ta' Malta stqarret ma' One News kif permezz ta' taħriġ fl-MCAST ser tkun qed tikseb liċenzja sabiex issir technician fuq l-inġenji tal-ajru mal-Forzi Armati ta' pajjiżna. Jiena bdejt fuq avjazzjoni l-ewwel tħalt fl-Army, spiċċajt l-airing, kont qiegħda fid-documentation office ngħaddi inspections lit-technicians fuq xogħol x'ħajsir fuq l-ajruplani u helicopters. Mbagħad urejt ix-xewqa li insir technician. Bekk applikajt għall-katej li hija liċenzja biex insir technician ġol-armi stess. Lettur dwar l-avjazzjoni fl-MCAST spjega kif kull student jiġi marra fil-prattika tax-xogħol billi hu stess ikun diġà rama u żarma l-inġenji b'supervizjoni fil-klassi. Bekk kull student joħroġ preparat għal fuq il-post tax-xogħol war li għaddi minn korsa liħor u jkompli javvanza. Fil-qasam. Nabbażaw ħafna fuq teorija kif ukoll fuq pratika, allura meta l-istudent imur fuq il-post tax-xogħol, eventualment ħajkun diġà preparat u ħajkun diġà żarma u rama u ra xi affarijiet isiru x'aktarx ikun għamilhom. L-idea hi li l-istudent jaħdem bidejh u jkun iktar kapaċi f'dak is-sens ukoll.